Malta jklassifikat fis-7 post fost il-pajjiżi Ewropej bi kwalità eċċellenti tal-ilma għall-awm is-sena li għaddiet, b'punteġġ ta' 92%. Minn 87 post tal-awm analizzati f'Malta fl-2023, 80 ġew ikklassifikati bħala eċċellenti, 3 tajba u 4 suffiċjenti. Meta mqabbel mal-2022 il-postijiet ikklassifikati bħala eċċellenti naqsu b'2, żdiedu b'post wieħed dawk ikklassifikati bħala tajjeb u suffiċjenti. Dan ħareġ minn rapport tal-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent b'kollaborazzjoni mal-Kummissjoni Ewropea li klassifika l-kwalità tal-ilma għall-awm fost 22,000 post tal-awm fl-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea, l-Albanija u l-Iżvizzera. Il-pajjiżi ġew klassifikati skont kemm huwa nadif fil-baħar għall-awm skont informazzjoni miġbura minn monitoraġġ annwali għal preżenza ta' tipi differenti ta' batterji li jistgħu jikkawżaw mart serju fin-nies. Ċipru jinsab fil-quċċata fil-klassifika tal-aħjar ilma għall-awm b'97.6%. Warajh isegwu l-Awstrija, l-Kroazja u l-Greċja b'aktar minn 95%. L-aħħar ikklassifikat l-Albanija b'41.2%. Il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hija ta' 85.4%. Ir-rapport jikkonferma li s-sitwazzjoni fl-Unjoni Ewropea hija pożittiva minħabba li l-maġġoranza tas-siti tal-ilma għall-awm fl-Ewropa laħqu l-istandards ta' kwalità is-sena li għaddiet. Il-proċess ta' evalwazzjoni klassifika l-ilma għall-awm f'4 kategoriji: eċċellenti, tajjeb, suffiċjenti u ħażin. Skont l-aħħar rapport, 85% tal-ilma fl-Ewropa huwa eċċellenti għall-awm, li jfisser laħaq l-ogħla standards ta' ndafa u sigurtà. 96% laħqu l-standards minimi ta' kwalità meħtieġa skont id-direttiva dwar l-ilma għall-awm. 321 mit-22,000 sit eżaminat jew 1.5% tal-ilma għall-awm fl-Unjoni Ewropea huwa ta' kwalità fqira li jista' jkun ta' riskju għas-saħħa.